Ninsabu ftit jiem biss il-bogħod mill-ftuħ ta' sena skolastika ġdida meta eluf ta' tfal u żgħażagħ se jkun qed jirritornaw lura fil-klassijiet 6 xhur wara li l-iskejjel ingħalqu kawża tal-pandemija tal-coronavirus. Iżda minkejja li issa fadal anqas minn 3 ġimgħat, il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici qal li qatt m'hemm xejn konkluż dwar il-protokolli jew sistemi li se jkunu qed jintużaw. Mistoqsi diversi drabi minn Net News, Owen Bonnici baqa' insisti biss li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin fosthom mal-unions. Dan meta l-unions qalu diversi drabi li mhux jaqblu ma' ħafna mill-proposti tal-Gvern. Fosthom x'jiġri f'każ li edukatur jirriżulta pożittiv għall-virus jew għal xi raġuni jkollu jagħmel perjodu fi kwarantina. L-idea tal-Ministeru hi li l-LSA tuħu ħsieb l-tfal tal-klassi bl-istudenti jkunu abbinati wkoll ma' xi klassi oħra. Issa Owen Bonnici qed jgħid li jekk ma jintlaħaqx ftehim ikollhom jintużaw sistemi oħrajn għalkemm ma qal x'inhuma. Din hija waħda mill-proposti li qed niddiskutu mal-stakeholders. Aħna qed niddiskutu magħhom u nittamaw li naslu fi ftehim dwar dan il-punt jekk ma jkunx hemm ftehim dwar dan il-punt. Hemm sistemi oħrajn. Il-Ministru lanqas ma ta' serħan il-moħħ dwar il-mod kif tfal żgħar se jkunu gwidati jobdu l-protokolli fosthom l-ilbies ta' maskri u visors. Minflok Owen Bonnici tefa' responsabilta fuq l-edukaturi. Fejn jidħlu tfal żgħar hemm sistemi li bihom nistgħu permezz ta' supervision li diġà titħaddem u aħna din nitkellmu biex naraw kif nistgħu inwessaw din is-supervizjoni li ssir ikun hemm iktar sistemi li jagħtu każ il-ħinijiet li meta it-tfal jidħlu l-iskola. Ftit tal-jimilu, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Frank Fabri kixef in-nuqqas ta' ideat tal-Ministru tal-Edukazzjoni meta qal li Owen Bonnici mhux tekniku dwar is-suġġett. Issa mistoqsi direttament dwar it-tħassib ta' eluf ta' ġenituri u edukaturi u ma ta' l-ebda serħan il-moħħ u baqa' jdur biss mal-istess kantalina li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin anqas minn 3 ġimgħat mill-bidu ta' sena skolastika ġdida.